Waqt l-inaugurazzjoni uffiċjali tal-Business Hub il-ġdid tal-Bank of Valletta f'Dickwad Central, il-Prim Ministru Roberta Bela iddeskriva dan l-investiment ġdid bħala pass strateġiku li jkompli issaħħaħ is-servizzi finanzjarji għan-negozji f'waqt li jibgħat messaġġ ċar ta' fiduċja fl-ekonomija Maltija. Il-Prim Ministru qal li dan mhux biss post ġdid tax-xogħol imma vot ġdid ta' fiduċja, fiduċja fil-bank, fiduċja fin-nies tiegħu u fiduċja fid-direzzjoni li qed jieħu pajjiżna. Tenna li fl-isfond internazzjonali ta' inċertezza u pressjoni ekonomika l-istabilità tibqa' element ewlieni li jattira l-investiment u qal li fi żmien ta' inċertezza globali, tensjonijiet ġeopolitiċi u bidliet fit-teknoloġija u l-finanzi l-istabilità saret vantaġġ kompetittiv. Dr. Bela saq li Malta tibqa' miftuħa negozju serju u determinata li tibqa' mixja l qudiem b'impenn favur riformi. Irrefera wkoll għar-rwol internazzjonali ta' Malta, speċjalment fis-settur finanzjarju u tal-assigurazzjoni. B'dawn jibbagħtu sinjal ċar li l-kapital qed ikompli jażel lil Malta għax qed toffri ċ-ċertezza. Il-Kap Eżekuttiv tal-BOV Kenneth Farrugia spjega li l-Business Hub jiġbor is-servizzi kummerċjali aktar effiċjenti u integrati taħt saqaf wieħed waqt li enfasizza wkoll li l-binja tirrifletti l-impenn tal-bank lejn is-sostenibilità. Iċ-Chairperson Dr. Gordon Cordina żied li l-investiment qed iżaħħaħ il-kwalità, it-teknoloġija u l-iżvilupp sostenibbli tal-bank.